tħabbru 3 skemi għal bdiewa u r-raħħala b'investiment ta' aktar minn 6 miljun euro. Lan tagħhom huwa li jnaqsu l-piżijiet fuq il-bdiewa u r-raħħala, jattiraw aktar żgħażagħ u jagħmlu lis-settur aktar reżiljenti u kompetittiv. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet li saret feliqi ta' familja li diġà gawdiet minn dawn il-fondi li wettqet xogħlijiet biex l-uċuħ tar-raba tagħhom ikunu aktar sostenibbli. Il-bidwi Patrick Gauci spjega uħud mix-xogħlijiet li jagħmel fl-eliq tiegħu b'dawn il-fondi. Bnejna rabbil walls, għamilna siġar ġodda u taħwil ta' siġar u irrigation systems għalihom. Bnejna reservoirs ukoll biex nixbru l-ma tax-xita biex nkunu nistgħu nkunu self-sustainable u għamilna pannelli solari wkoll. Waħda minn dawn l-iskemi se tagħti opportunità lil bdiewa biex jixtru apparat jew jagħmlu investiment fl-eliq tagħhom. Kull bidwi jista' jieħu sa massimu ta' 150,000 euro. It-tieni skema tinċentiva bdiewa żgħażagħ jidħlu fis-settur. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvia Xkembri qal li din l-iskema se tgħin fl-ostakli li jaffaċċjaw iż-żgħażagħ fosthom l-ispejjeż tax-xiri jew kiri tal-frammentazzjoni tal-art. Nafu li din hija diffikultà kbira li xillum iż-żgħażagħ għandhom ħafna aktar opportunitajiet forsi binqas dbatijiet u allura rridu mpattu għal dit dbatija żejda billi nagħtu inċentivi b'saħħithom kif fil-fatt qed inniedu llum sabiex kemm jista' jkun inkomplu naraw li dan is-settur ikompli jikber ġewwa pajjiżna. It-tielet skema tħeġġeġ li l-bdiewa jiddiversifikaw fil-prodotti tagħhom u jħolqu opportunitajiet ta' agriturizmu, kif spjega l-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo. Aħna niddiversifikaw u nagħtu għajnuna lill-bidwi li jrid jagħmel negozju li ma jkunx konness strettament ma' razzett tiegħu. Hemmhekk ukoll nagħtu għajnuna sabiex jolli l-ħtieħu. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li dawn l-iskemi qed isiru bl-għajnuna ta' fondi Ewropej u ħeġġeġ lil bdiewa u lir-raħħala biex japplikaw. Il-bdiewa se jkollhom mod iktar faċli, iktar sempliċi dwar kif jagħmlu l-applikazzjoni tagħhom u jkollhom aċċess għal fondi Ewropej. Għalfejn għal xiex aħna rridu li dawn il-fondi jintużaw kollha mill-bdiewa tagħna. L-applikazzjonijiet għal dawn l-iskemi jiftħu nhar it-tnejn li ġej 20 ta' Ġunju u jgħalqu nhar il-ġimgħa 30 ta' Settembru f'nofsinhar. Aktar dettalji jinsabu fuq is-sit www.eufunds.gov.mt.